L-Għodwa t-Tajba mil-ġdid, wetkom intervista interessanti u ekku. Il-gazini fil-lokalitajiet tagħna tagħna ħafna gost u divertiment minn jaf biżna magħhom, inklusin fit-toroq prinċipali tagħna, tista' tgħid f'kull raħal, f'kull belt, f'kull lokalità f'pajjiżna. Però tagħna wkoll ħafna iktar minn hekk. Tagħna mużiċisti tajbin, grazzi għall-iskejjel fej it-tfal tagħna jistgħu morru hemm jitalmu strument ġdid u jibqgħu għaddejjin bil-karriera tagħhom. U llum magħna għandna lil Adrian Brincat, magħruf bħala Ir-Russu. Kif inti, l-Għodwa t-Tajba, Adrian? L-Għodwa t-Tajba. Ejja, come on. Imma naqib biss għax inti mdorri taħdem, inti mużiċist full time, jiġifieri biex nispjegaw lin-nies. Ġifieri inti taħdem ħafna drabi, taħdem bil-lejl u allura fil-għodu s-sibgħa forsi daqs jgħidilfix. Nqum fis-sema nqumx tard ħafna ta'. Imma għalija qomt naqxej iktar qabel nissol. Tajjeb, tajjeb, nirringrazzjak ma napprezzaw. Grazzi lilek tal-istadin. Mela, l-istrument, x'istrument iddoq, Adrian? Jiena trumbetta ndoq, bdejt nitgħallem il-gażin ta' Marja Mater Grazzja, ġew ħaż-żabbar, ta' 8 snin. Ovvjament imbagħad komplejt. L-ewwel qed nixtieq nirringrazzja il-gażini kif qed inti. Bażikament aħna u Malta mhux bħal pajjiżi aħna, għandna konservatorji u dal-affarijiet, jiġifieri ħafna mill-brass musicians u anka strumenti oħrajn li huma tal-qasba, kollha talmu mill-gażini tal-banet. U ħafna minnhom min jaħdem l-orkestra, min jaħdem fil-banda tal-armi, jiġifieri. Inti kellek karriera impressjonanti. Apparti l-wirjiet differenti li tajt f'barra minn pajjiżna, kont involut mhux biss f'banet, imma f'bands ta' mużika differenti, daqqajt ma' artisti lokali, internazzjonali, ġifri għandek karriera verament dak. Per oriġinarjament, inti bdejt il-pjanu fil-verità, u xek? Eħe, għamilt xi sena u nofs nitgħallem għand waħda għaw inselmi la minn hawn, ġifieri, Josjen, jisimha. Però kont żgħir, kelli forsi dawk is-sitt snin li bdejt nitgħallem xi ħaġa. Imma ngħidlek il-verità, it-trumbetta minn dejjem kienet dik ix-xi ħaġa li jiena xtaqt. U inspirani wkoll Louis Armstrong biex ġifieri dak kien il-. Eħ, żgur, żgur, dak iż-żmien kienet kont rajtu fuq dak il-programm skeġġe fuq ir-Rai Uno, dak l-antik Black and White u hekk kulhom kont qed tela dal-istrument nixtieq, it-trumbetta. U mbagħad kien hemm ġar ħdej in-nanna tiegħi. U dak kien ma tal-baqra u kien idoq trumbetta għalli ħfillu Grezzju kien jismu, għalli ħan iħdoq miej il-gażin tal-baqra. Ovvjament, għax il-gażin li semmejt inti ħaż-żabbar magħruf bħala l-gażin tal-baqra. Marja Mater Grazzi. Però mbagħad inti mbagħad bqajt għaddej fil-karriera tiegħek, naturalment da ma kienx ix-xogħol tiegħek mill-ewwel, ġifieri mbagħad dħalt fl-armata u x'hekk? Eh, eżatt. Ovvjament dħalt fin-94 dħalt fl-armata, għamilt 25 sena. Diġa għaddiet sena milli jena. Nixtieq nirringrazzja ovvjament dawk il 25 sena tallimt l-esperjenza, r-responsabilta. Kelli esperjenzi sbieħ ukoll kif qed inti hawn Malta mal-banda tal-armata. Mal-banda tal-armata, eżatt. Kelli esperjenzi sbieħ, kemm daqgħid barra minn Malta, solid u hekk, hawn Malta wkoll waqt kunċerti u hekk. Ġibieri nsemmi l-hom minn hawn. Naħseb jekk Mr. Żball għandna xi solo tiegħek ma nafx ir-reġija tistax torina. Eħe, da hawnhekk il-gażin li semmejt aktar kmin inti. Ejja, da kont għalli ħfillu dak wieħed mill-conductors għalli ħfillu kien ħabib tiegħi kbir Ronnie De Battista. Da kont nkun mistieden jiena mill-gażin tal-ballet li nagħmel showpiece. U kont immur. Showpiece tfisser. Ġieri, per eżempju, dija biċċajdu la showpiece naqt, użana teknika u hekk ġifieri u dal-affarijiet. U bekk tkompli tikber ukoll għax naħseb li d-doqma banda huwa differenti ħafna minn d-doqma. Mhux hekk? Ma band tipu aktar tard sens hemm anke riffs. Ejja, ifhimni, jiena dejjem ngħid, skont inti il-goal tiegħek x'ikun. Jekk inti tgħid jiena bdejt mill-banet ħankompli nistudja professjonalment, ovvjament dak li għamilt, komplejt studjajt ġifieri ma' Maestro Paul Borċ. Kien il-bidu tiegħi ngħidlek il-verità x'kellna kwartet u ħadd minnhom huwa l-kuġin tiegħi Kevin, Krep Kwartet, fil-fatt huwa minn ħaż-żabbar, Kevin, il-kuġin tiegħi. Bdejna minn Krep Kwartet, konna ndoqgħu festivals sa Malta kemm barra minn Malta wkoll, u dejjem tiggenja l-esperjenza li jiena nista' ngħid huwa kont
daqxej fortunat, fortunat fil-sens. Dejjem naħdem għal dik tiegħi xi ħajti dejjem nistudja u dejjem ndoq l-emmulaw. Imma again jgħid l-esperjenzi tiegħi għax wara ovvjament komplejt nistudja l-klassiku u hekk. Kelli l-opportunità li ndoq ma' Valvalente, kelli l-opportunità ndoq ma' Freddie Mizzi, musicals, fuq televisions, jiġifieri ma naħseb nista' ngħid kważi conductors bħal Spiteri Lucas, Joe Brown, Dominic Gallia. Dawn huma. Daw ir-rifs. Ir-rifs. Dak ir-rifs iġġonjajt parti mill-band, ġifieri 2009. U nagħmlu festivals Malta, morna turjajna barra minn Malta ġew festivals. Barġu għal-Ingilterra. Jekk insammu ftit mill-esperjenza, inti daqqejt fost oħrajn fi Bremen, St. Petersburg, Ċervija, Modena, Edinburgh, Praga, Berlin, mal-banda tal-Armata, Londra, Ruma, eċetera. U kull darba esperjenza differenti għax inti. Esperjenzi u il-lena tiegħi illi meta ndoq ma' mużiċisti speċjalment barranin nħu pjaċiru mbagħad. Mmur niġġemja. Mmur ġo xi klabs, jew kien hemm mużiċisti bravi, mmur ndoq magħhom u hekk u dejjem tiggejnja l-esperjenza, fim? Qed nsemmu r-rifs ma sorx ma nsemmux ir-rejmer rej, mela. Karattru importanti ħafna rej, karattru importanti ħafna fl-istorja tal-mużika ta' pajjiżna. Niftakru l-kontribut li ta' bil-bands differenti ma eżatt. Forsi l-iktar waħda rinomata kien tibqa' rejn di characters, ir-rifs. Hemm ħafna, hemm ħafna. Insellimlu minn hawn rej huwa mużiċist bravu ħafna. Kompositur bravo ħafna. U ovvjament dawn huma affar onsejb il-mużiċisti l-oħrajn li ndoq magħhom jiġifieri xina ma nkunx inkun qed ninsa xi ħadd. Però kif hekk daw kollha meta ndoq ma' bands differenti minn kelli jiena saffukajt iktar fuq il-ġeneru tal-jazz, qed tifhimni speċjalment ndoq ma' tribali huwa ġeneru differenti, ma' era l-osko huwa ġeneru differenti. Daw kollu huma challenging għalija. Fil-fatt, f'diskussjoni semmejna il-banda li ovvjament hija differenti minn dik li mdorri naraw fil-festi, mbagħad il-banda fil-kunċerti, ecc. Semmejna band par riffs u terġgħu tgħidak huwa ġeneru l-iska huwa differenti minn nifs. Semmejt il-lira l-osko tribali, semmejt daw l-erba' ġeneri biss biex mbagħad ma nsemmux meta l-armata, kull darba issa esperjenza differenti għal kollox. Bħala mużiċist imma mhux diffiċli jew aħjar tispeċjalizza f'ġeneru wieħed. Adrian. Ifeh, biex id-diskors ikun sew, mhix faċli, però jiena challenging jogħġobni. U jiena minn dejjem hekk kont anke pereżempju l-karattru tiegħek, ikolli aim goal ta' xi ħaġa ngħid jiena hekk għall-argument inti tgħid li għandi diska reggae. Nuħu interess nisma' l-istil tar-reggae kif jindaq, ħallina mbagħad nipproġettah għall-istil li l-bnidem ikun il-mużiċist ikun għandek strument li huwa partikolari ħafna. Jekk tieħu żball ħajindunaw in-nies. Żgur ħafna. Għax jinstema ċar, jiġifieri mhux xi ħaġa. Tipo pereżempju jiena biex nispjega ruħi sew, kellna kunċert f'Jannar mal-Bootleg Beatles, kunċert fantastiku, ħadna gost ħafna bihom taw mużika tajba. Però speċjalment il-biċċiet fejn kantaw jgħidu fl-imkien, jekk ħadd minnhom jieħu xi żball xi mkien, jisgħu jittgħatta bil-kumplament. Inti speċjalment fis-solos. Ma tantx tista'. Ifhimni għalhekk dejjem ngħid jiena il-life jiena meta bniedem xi kultant jikkritika huwa tajjeb. Imma ċertu min-nies ma jkunx jaf eżatt x'hemm warajha, anke pereżempju aħna organizza konsert. Ħadd għamel xi ħaġa hemm warajha hemm ħafna xogħol, rehearsals. Dak li jkun jiġi ġie hemm mira l-konsert ma ħafna min-nies ma jkunux jafu kemm hemm sagrifiċċju. Mhux hekk wara. U rehearsals u rehearsals u hekk. Però ifhimni sodisfazzjon. Jiena kif dejjem ngħid inġiel pereżempju nipperformja fil-għodu fil-għaxija. U jgħidu li pereżempju proset ta' kemm ħadna gost narawk il-lejla. Ta' fil-għodu għadda. Fimtni xirrid ngħidlek jiġifieri minn ġej fil-għaxija, jiena rrid inkun 100% daqs qisni kont fil-għodu ma jfissirx għax fil-għodu mor tajjeb ngħidu hija ħan irrilass issa l-lejla. Jew pereżempju qed tifhimni mhux il-każ dejjem titkun Oner, da unek qed narawk ma l-armata bil-uniformi. L-uniforma jiena kont nħossib il-combo band. Konna nkunu 5 piece, ġieli konna 6 piece, 7 piece, hemmhekk konna
nkunu invitati biex ndoqqu per eżempju jkun hemm il-President inkollhom xi private functions fi Raċija jew jiġu xi state visits. Allura kont inkun involut nsellmilhom minn hawnra. Timmissija xejn. Ifimni, nimmissjhom għax ovvjament qatt ta' 25 sena. Ħafna minnhom illi meta jiena bdejt il-karriera tiegħi 25 sena, kien hemm minnhom illi qed niltaqa' magħhom issa llum il-ġurnata fi triq u kienu ħadd spiċċa huma. Jiġifieri meta jiena kont bdejt il-25 sena kont narhom fi triq issa. Jgħidu li Russ, jgħidu li hemm fiex wasal, ngħidu min spiċċajt, ha? Jiġifieri tiltaqa' ma' nieq. U dejjem ovvjament hemmhekk spiċċaw mużiċisti bravi ħafna, ġifieri. Isma, ir-Russu, il-qam tar-Russu, jiena l-istorja nafa wara. Imma għax ejli daqsxej nafa, jiġifieri. Però kull fejt mur kważi kważi jekk issaqsi għal Adrian, ftit li xejda, ir-Russu għaw. Kjafuni, ifimni li bdiet għax meta kont żgħir, ifimni, kienu xebħuni. Għadhom sissa, ta' ġifieri ma kont żgħir differenti. Madolf Lundgren, dak li ħadem il-film. Qed naraw ir-ritratt li ta' Rocky Balboa. Bħal ma ngħidha fuq programmi oħra ngħidha llu bħala features imma mhux bħala ħafna iktar. Kien niftakru ħafna fil-ġlieda li qed naraw ir-ritratt issa. Rocky Four, dak iż-żmien meta tissemmi Rocky kien l-idolu. L-idolu tagħna, tiftakar u Rambo imma din il-ġlieda kienet niftakarna tmur l-iskola la daw toqgħod titkellem fuq il-ġlieda. U tiskanta, in-nies kif tgħidulhom Adrian ikon hemm, imma kif tgħidlek tgħidluhom mbagħad Adrian Irrussu. Jkollnek jew. Inti llum mużiċist full time. Ikolli ngħid li din is-sena hija waħda diffiċli immens. Issa l-ewwel jien ħan saqsik, insa l-pandemija, possibbli tkun mużiċist full time f'pajjiż żgħir bħal tagħna. U allura dan kollu fil-sena tal-pandemija. Naħseb li għaddejn minn żmien daqsxejn inti qed li tħobb iċ-challenges imma din żgur li ma kontx ippreparat għalija. Minnu full time bħali musician self-employed. Mhijiex faċli. Ovvjament aħna l-inkam tagħna huwa mill-music. Jiġri ma tkunx daqshekk faċli. Ovvjament kellna ħafna minnu bħali concerts, tiġijiet u dal-affarijiet, jiġifieri ħafna minnhom ġew kollha cancelled. Qed tifhimni? Le, mhijiex faċli. U jiena nirringrazzja l-bambin minkejja dan kollu xorta jkolli ċekċika matul il-ġimgħa ndoqq fil-għaxijiet. Ġed, qed tifhimni l-ġenru li saffukajt fuq, da żgur li mhijiex faċli. Jalla l-affarijiet jibbidlu kemm jista' jkun malax għandi ħafna ħbib tiegħi mużiċisti li għaddej minn sitwazzjoni mhux tajba. Adrian, inti ddoq live, naturalment. Il-natura tal-istrument tiegħek jirrikjedi li inti kollu qed tonfoħ, qed tikkontrolla fiżikli, trid ħafna focus ħin kollu. Ġi li nqalalek xi ħaġa xi inċident jien naf tkun qed iddoqq ma nafx taġi fili tara xi ħaġa forsi ma sax titħaq żgur għax ta' nifsek. Ġi li ġrat lek xi ħaġa. Le, li ġrat li niftakar kont qed indoqq biċċa solo ngħidlek il-verità. Ilu daqsxejn ta', imma tista' tiġri u il-third valve xi mdejt indoqq u biex inzerta kienet xi ħaġa klassika għax jiena ifimni bdejt mill-klassiku. Jiġifieri apparti bdejt mill-każin il-fokus tiegħi kien il-klassiku fil-fatt għamilt anke 5 snin mal-Orkestra Nazzjonali bħala part-timer meta ġojnjajt l-armata. U kell biċċa xi arja ta' xi biċċu opra qed nagħmel solo fiha. U weħel li t-tielet valve. Weħel li ġifieri xi qed nafsu hekk. Qatt ma ġrat li niżel u baqa' isfel. U l-kondakter, u l-kondakter għamistu għamiltlu waħdek, għatlu iqaf. Għax, ifimni, ta' dak il-ħin. Għatlu għamiltlu sinjal, għamiltlu waħdek. Waqaf, ovvjament, tkellem u waqa l-ismani, nqala l-inċident, mort naddaft il-valf. Qatt ma ġrat, issa jiena ifimni dejjem innaddafhom,
Da, għaffart li ġru. Għaffart li ġru. Għamilt iż-żejt komplet, ovvjament, ċoċ powek. U rġajt bdejt l-arja. Jiena, ovvjament, u kont, għax kelli arja nsejt x'kienet eżatt, ma niftakarx eżatt. Ovvjament, kont se tispiċċa id-doqqa out of tune. Da, jistgħu jinqalgħu l-kulħadd. Le, nittama li ma terġax tiġrilek li għalilek kulħadd. Jekk inħarsu lej ix-xena mużikali llum. U neħdok lura l-meta update. Għax inti, kieku ma sibx l-opportunità, jinnaf kieku ma l-tqajċ ma l-opportunità fil-gazin. Ma tistax, mus sani l-ek jistaj kolli ma konta me xej, ma jistaj għat il-kas u koll, jistaj kolli kon toqbat rotta differenti. Taħseb illi għaw opportunitajiet għazzazax, specialment fall li għet jitħajru jitħal-mustrument palma sibtin, taħseb illi għaw opportunitajiet bizzejiet. Meta tibda minn ġo gazin? Opportunità tista' ssib mhix faċli għax ovvjament aħna żgħar m'għandniex dak l-opportunitajiet li hemm bħal barra illi ovvjament għandek fejn timraħ iktar. Però jiena dejjem nemmen li jekk inti jkollok aim ta' xi ħaġa li ngħid jiena irrid nistudja, irrid nitfa' moħħni hemm. Alright, u nagħmel l-affarijiet li kolli jem nejtina nishtiq li nkun bħal dak, nishtiq li nkun bħal dak, nishtiq li nkun bħal dak. Qed tifhimni? Però mhix daqshekk faċli, jien ħa narġa' ngħidlek l-istrument tiegħi jgħin għax huwa versatili minkejn li nistudja professjonalment iġifieri u hekk. Però skont inti l-ejm tiegħek x'ikun, jekk inti l-ejm tiegħek tgħid jiena hija tħeppi kif jiena ndoq lem, ndoq law, jiena forsi l-hemm tiegħi huwa li apart li ndoq hawn għandi hemm oħra li ndoq x'imkien ieħor. Qed taħdem fuq xi materjal ġdid jew kellha xi ħaġa ġdida? Ngħidlek il-verità qed inħażeż xi ħaġa nikteb xi ħaġa biex forsi nagħmel xi ħaġa tiegħi. Qed tifhimni, però issa riċenti ġifieri. Għax ovvjament dan kemm kont busy jiena fis-sens nirringrazzja l-bambin ma ngergiex. Però ovvjament fl-armata 25 sena ikollok l-impenji tiegħek ta' filgħaxijiet ngħidilhom. Allura l-fokus tiegħek allura issa fil-għodu qiegħed iktar li nista' niffoka. Ejwa qed inħażeż xi ħaġa, ma forsi għall-futur jiġifieri toħroġ xi ħaġa. Adrian, il-ħin ma jaħfer għal ħadd, għadda il-ħin ta' din l-intervista, kien verament pjaċir tagħna li nilqgħuk magħna hawnhekk u nittamaw li konna ċans nerġgħu nistednuk forsi anke biex naraw daqsxejn dan il-materjal ġdid li ħriġ bih. Awguri lilek għal kumplament ta' daw il-ġranet daqsxejn ambigwi, nittamaw li s-sitwazzjoni taqleb għall-aħjar m'għandhomux u naturalment looking forward li naraw dan ix-xogħol ġdid tiegħek. Grazzi ħafna, ta' napprezzi. Grazzi Adrian mela kien magħna magħruf bħala Ir-Russu f'din l-ewwel intervista tal-lum.